tof sabiħ. Ix-xita qatt ma tinżel u lanqas jagħmel il-logħob li biża tilgħab ma ssibu fil-ebda dar. Mhux se jgħidlek iskont isir tħol il-ħin sar. Infuq mill-xtar tiħolha hemmhekk mhux posta ċajt. Nixtieq inti battejli minn fejn għaddejt u xrajt. Jekk tara li risqa il-qani bla dewmien biex iddawwarni dawra turin kull imkien. Infuq mill-xtar tikolba it-tfal kollha tal-ewwel kategorija u fl-ewwel post Alek Ġenif Mekka.